Fl-aħħar jiem id-Dipartiment ta' Dwana kompla jissaħħaħ il-ġlieda tiegħu kontra l-kriminalità b'taqsima ġdida magħmula minn 8 klieb. One News żar sessjoni ta' taħriġ li qed jingħataw il-klieb fosthom ta' razza Labrador, Springer Spaniel u Cocker Spaniel. Nisejjejnu fit-tfittxijiet li jsiru fuq vetturi u bċejjeġ tal-baħar li jkunu mobbija b'tabak tal-kontrabandu, droga u flus maħmuġin. One News iltaqa' mal-uffiċjal ta' dwana Hilary Fenech fejn spjega t-taħriġ speċjalizzat li qed jingħataw il-klieb f'ambjenti differenti qabel ma jiddaħħlu fis-servizz. Kelb biex talmu tibda talmu minn dożer, però aħna l-kors jibda minn 10 months sa 11 months il fuq. Fil-bidu nbdu nagħmluhom b'sent waħda u nużaw kongs jew dawn it-toys li taraw hawnhekk f'idejna li nħaltuhom mas-sent. Eventually nibdew nġibu l-handler biex jiltaqa' mal-kelb u nagħmlu l-kelb għandu 8 ġimgħat jagħmel stage 1. L-ispettur ta' dwana Kevin Fransika spjega li permezz ta' din it-taqsima ix-xogħol ta' dwana se jkun iffaċilitat kif it-tfittxijiet illi jagħmlu l-klieb mhux neċessarjament jistgħu jagħmluhom in-nies. Il-klieb huma kapaċi l-ewwel nett li jilħqu postijiet li n-nies maħniex kapaċi nilħqu. Barra minn hekk dawn huma parti minn kullana ta' obtrusive controls bħal ma għandna l-X-ray machine. Ovvjament il-klieb ħajkunu qegħdin ikunu malmin biex jiddetektjaw tabak, flus u droga u l-iskop huwa li t-tabak huma flus li nistgħu nitilfu jekk ma jiġux iddikjarati bħala dħul għall-gvern. Ovvjament id-drogi hija ta' dannu għas-soċjetà u l-flus jiddetektjaw il-flus hija parti mill-kullana ta' inizjattivi li d-Dipartiment kif ukoll il-Gvern u l-pajjiż qegħdin jieħdu bħala inizjattiva kontra l-ħasil tal-flus. Qal ukoll li l-klieb mhux se jkunu stazzjonati f'post wieħed imma jistgħu jintbagħtu f'kull żona fejn id-dwana għandu ġurisdizzjoni fuqha, fosthom l-ajruport u fil-portijiet. Spjega li xogħol il-kelb huwa biss li jagħmel sinjal lill-handler billi jpoġġi bil-qiegħda. Peress li dawn il-klieb ħajkunu qegħdin f'kuntatt dirett man-nies sabiex il-klieb u n-nies ma jibżawx iktar in-nies ma jibżawx mill-klieb jekk il-klieb ixommu dik il-commodity li huma trejnjati għaliha, il-klieb sempliċement ipoġġu fejn dak li jkun fejn jindikaw lil handler tagħhom li qudiemhom l-appoġġew hemm xi ħaġa ta' interess li huma malmin għaliha. Intant id-dwana nediet ukoll logħba b'xejn ta' tagħlima tfal dwar ħidmet id-dwana. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna li kien preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni saq kif dawn l-avvanzi fid-Dipartiment qed ikomplu jtejbu l-mod ta' kif id-dwana f'pajjiżna qed teżerċita l-obbligazzjonijiet tagħha. Dan anke bħala regolatur ta' dak li jidħol fil-fruntiera Ewropea.